Matul 2018, it-19 il-dentist li jaħdmu fid-Dipartiment tad-Dentistrija fl-Isptar Mater Dei għamlu bejnietom kważi 50,000 intervent. Aktar minn 15,000 każ kienu nies li daħlu b'emerġenza. Eluf oħra sarulhom operazzjonijiet, dentaturi, tindif u mili ta' snien fost l-oħrajn. Dan kollu sar f'sena karatterizzata minn numru ta' azzjonijiet industrijali. Iżda xahar li għadda ntlaħaq qbil bejn il-Ministeru tas-Saħħa u l-Union ħaddiema maqudin biex fil-jiem li ġejjin jiġi firmat ftehim settorjali ġdid li se jsarraf f'kundizzjonijiet tax-xogħol aħjar għad-dentisti u aktar servizzi lill-pazjenti. F'intervista ma' One News, iċ-Chairman Kliniku Dr. Kevin Mulligan spjega li bil-ftehim il-ġdid li speċjalizzazzjonijiet fid-dipartiment li jmexxi se jiżdiedu għal 5. Dan kif bħalissa hemm żewġ speċjalizzazzjonijiet, il-kirurġija fil-ħalq u speċjalisti fil-braces. Il-ħsieb huwa li minflok daw it-tnejn biss li se jibqgħu ovvjament, il-numru ta' speċjalizzazzjonijiet jiżdiedu possibilment minn 2 għal 5, pereżempju fil-dental public health, fil-patoloġija tal-ħalq u tal-head and neck u wkoll fil-restorative dentistry ngħidulu, ġifieri fil-dentisti li jispeċjalizzaw fir-reconstruction tas-snien il-qudiem. Dan se wasal biex il-pazjenti jingħataw iżjed appuntamenti ħalli jonqsu l-listi ta' stennija li jakkumulaw fl-aħħar xhur. Mela l-iktar intervent li hemm nies jistennew huma l-check-ups. Għaliex? Għax aħna nikkejterjaw għall-pajjiż kollu u kulħadd huwa intitolat għal check-up b'xejn l-isptar. U r-raġuni għalfejn żdiedu l-waiting list daqshekk huwa twofold, waħda kien hemm nazzjonijiet ovvjament, allura ma kien isir xejn. U t-tieni ħaġa li over the years in-numru ta' dentisti l-isptar gradwalment naqas minn sena għall-oħra. Konxi minn dan il-bżonn, il-Ministeru tas-Saħħa u l-Union ħaddiema maqudin raw li l-ftehim milħu iwetti triq għal aktar żgħażagħ li qed iridu jidħlu fil-professjoni biex ikollhom iżjed fejn jimirħu. Min jixtieq illi jkollu karriera li jew twassal għal specialization, jew anke jekk le, biex jitħarġu aħjar u biex ikollhom esperjenza aħjar, jidħlu l-isptar u jibdew l-karriera minn hawnhekk. Għax il-sectoral agreement il-ġdid li għandna mal-union qed tikkejterja wkoll għalhekk biex ikollhom karriera aħjar u fl-aħħar mill-aħħar biex il-pazjent jinqeda. U l-pazjent jinqeda aħjar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.